on earth and mercy mild, God and sea. Jiena m'iniex dilettant tal-lottu jew tal-lotteriji u nistqar li kull meta ħadd xi biljett ix-xorti ma tantx daħqitli. Però darba niftakar kien hemm lotterija ta' bambin tal-miliet. Ħadd biljett u x-xorti iva daħqitli. Irbaħtu jien. Dan il-bambin għadu għandi. Ta' kull sena fi żmien tal-miliet sintendi narmaħ f'kamarti ma tantx nagħmillu tiżjin madwaru għax sinċerament nemmen li jekk nagħmillu ħafna tiżjin l-attenzjoni tmur iktar fuq it-tiżjin milli tibqa' fuq il-bambin. Imma inħobb nagħmillu l-kartolini madwaru. Isni biex ngħidlu dawn in-nies ħasbu fija issa inti trid taħseb fihom ukoll. ċert, il-bambin m'għandix għalfejn ngħidlu jien biex jaħseb f'kulħadd. Sintendi il-bambin ta' veru mhuwiex xi ħadd li jintrebaħ bil-lotteriji. Ġesu ġie fid-dinja għal kulħadd, għal bnedmin kollha, biex kulħadd jista' jiltaqa' miegħu, biex kulħadd jista' isibu. Jiddependi minna. Il-Ġesu nilqawhx jew le. Il-Vanġeli x'aktar xtafu daqsi qegħdulna persuni qudiemna li laqgħuh, oħrajn li ma laqgħuhx. San Ġwan l-Evanġelista saħansitra kien ġabar din ir-realtà dik is-sentenza sempliċi li x'aktar xnafu għall-koll ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. X'inhi ir-reazzjoni tagħna quddiem Ġesu? Żgur li nilqgħu lil Ġesu mhux biżżejjed għax sempliċiment narmaw bil-bambin u ndawruh bil-kartolini u forsi belf ħaġa oħra. Lanqas nazzarda ngħid mhu biżżejjed illi għax imur il-quddies inqer u nitqarben u daqshekk allura qed nilqa' l-Ġesu. Nilqa' l-Ġesu tfisser ferm iktar minn hekk. Nilqa' l-Ġesu jfisser nilqgħu f'qalbi. Insiblu post fil-qalb tiegħi. Fi kliem ieħor inħallih jidħol ġo fija. Inħallih jibdilni minn ġewwa. Inħallih jibdilni l-mod ta' kif naħseb, jibdilni l-mod ta' kif nirraġuna, jibdilni l-mod ta' kif inġib ruħi, speċjalment mal-oħrajn. Dan iż-żminijiet speċjalment Ġesu li għallimna tant li narfu nkunu iktar li ma' xulxin bħalma kienu li sar saħansitra daqsxejn ta' tarbija għalina. Ġesu li ġi b'dan il-mod biex ifakkarna kemm irid ikun qrib tagħna wara l-ħtieġa li aħna wkoll noffru lilna nfusna f'solidarjetà lill-oħrajn. Ġesu li ġi biex ikun jista' imut għalina fuq is-salib ħalli bekk ikun jista' iwettaq il-maħfra. Għaldaqstant nilqa' l-Ġesu wkoll daqskemm f'qalbi inqiegħed dejjem sentimenti ta' maħfra lejn l-oħrajn, ta' kompassjoni, ta' ħniena lejn l-oħrajn. F'dan iż-żminijiet il-qari tal-Vanġelu naqraw anki fil-Knisja fil-liturġija tqegħdilna eżempji ta' persuni illi verament laqgħu lil Ġesu. L-eżempju ta' Omna Marija, li l-Evanġelista jgħidilna kienet iżżomm f'qalba dak kollu li kienet tara jseħħ f'Ġesu. Għandna l-eżempju tar-Rajja, dawn in-nies aħna ngħidulhom sempliċi, imma fl-istess ħin kienu nies li forsi ta' ebda kultura, ta' ebda edukazzjoni ta' xejn, nies goffi, nies raffi. Imma Ġesu rid jiltaqa' ma' dawn ukoll. U dawn laqgħu l-istedina li jagħmilhom l-Anġlu u marru fiċċew lil Ġesu tant laqgħu li saħansitra marru lura jarfu lil sħabhom dak kollu li kienu raw u semgħu. Jekk trid din is-sena il-bambin tirbħu intu koll. Nawguralek il-miliet it-tajb.